Kien is-Segretarju Parlamentarju Imbonnici li waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ara affidavit li għamel fil-qorti l-eks Ministru Austin Gatt. Fiha Gatt jgħid li ġie tkellem ma' George Farrugia f'laqgħat infissra mill-eks Ministru bħala informali mingħajr il-bżonn ta' minuti. Dawn il-laqgħat kienu kkonfermati mill-istess George Farrugia. L-uffiċċju tal-Kostitwenza ġieli mort, l-uffiċċju l-Belt ġieli mort. Fl-affidavit tiegħu Austin Gatt qal li ma' George Farrugia kien jitkellem dwar il-kumpaniji tiegħu u fuq il-ħażna taż-żejt. Anke hawn George Farrugia jikkonferma. Veru kont tkellmu fuq dawn l-affarijiet? Iva kont inkellmu fuq dak l-affarijiet. U meta kien dan? Meta kien Ministru jew qabel ma kien Ministru? Naħseb fejn affarijiet li jidħlu u li għandhom x'jaqsmu mal-żejt meta kien Ministru taż-żejt. Austin Gatt u George Farrugia kienu anke jiltaqgħu għall-festa ta' San Gaetano. Kien fil-festa ta' San Gaetano, kont għand ommi ġifieri u l-bib miftuħ għal kulħadd kien jidħol Mhux daħal għandkom ġifieri? Mhux kulħadd kien jiġi fil-festa. Austin Gatt u George Farrugia tkellmu wkoll dwar flus blura li l-Partit Nazzjonalista kellu mal-kumpanija ta' Farrugia għal servizz ta' kiri ta' karozzi. Kien hemm anke diskursati li mort miegħu ma' ħejjar il-mod biex ikellmu anke biex jgħaddilu kelma x'kien hemm xi flejjes li rridu jinġabru min-naħa tal-partit ġifieri. Mistoqsijek qatt tinforma lil Austin Gatt bit-tixħim li kien għaddej fl-Enemalta taħt it-tmexxija politika tiegħu George Farrugia qal li ħassu mbeżza. Għaliex ma kellimtux? Għax ma bżajt nitkellmu. Għaliex bżajt titkellem? Bżajt nitkellem. Għaliex bżajt titkellem? Għax bżajt nitkellmu. George Farrugia żvela wkoll kif dwar iż-żejt ġie tkellem ukoll mal-eks Ministru Tonio Fenech. Kien hemm xi ministri oħrajn li kont diskutihom miegħu dan? Very little, però ftit drabi kien tal-finanzi u Tonio Fenech. Saħansitra kien mar id-dar ta' Tonio Fenech ma' Hu Raymond. Kien qalli biex immur miegħu għand Sur Tonio Fenech id-dar. Hu Raymond kien qallu. Biex immur miegħu għandu biex nakkumpanjah. Biex immur Tonio Fenech kien qalli tiġi miegħi u mort. Fil-karozza sirt naf li dan ħajtih arloġġ. Qal li darba ltaqgħu wkoll mal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt laqgħa f'Kastilja fil-preżenza ta' Austin Gatt u Beppe Hili.